Qegħdin hawnhekk ġewwa l-Ambaxxata Libjana f'Malta sabiex insegwu ċ-ċelebrazzjonijiet li bdew mill-ewwel ftit ħin biss wara li tħabbar il-qbit u l-mewt tal-eks mexxej Libjan il-Kurunnell Muammar Gaddafi. Mal-ewwel minuti l-ewwel ftit minuti wara li ħarġet din l-aħbar mill-ewwel kien hawn reazzjoni spontanja hawnhekk mill-ċittadini Libjani li jgħixu f'Malta li ferħu flimkien għal din l-aħbar li issa pajjiżhom jinsab ħieles tassew. Emozzjonijiet kbar, hekk kif iċ-ċittadini Libjani f'pajjiżna inaqdu flimkien fl-Ambaxxata Libjana sabiex jiċċelebraw it-tmiem tal-era ta' Gaddafi. Ftit minuti wara l-aħbar tal-ħtif ta' Gaddafi wasal l-Ambaxxatur Libjan sabiex jingħaqad maċ-ċelebrazzjonijiet spontanji. يا بلادي يا بلادي معي كيد الأحادي. All right, it's a big moment. It's a big moment. And I will enter with my people inside now. Tkellimna ma' numru ta' ċittadini Libjani li nġabru fl-Ambaxxata sabiex jiċċelebraw it-tmiem ta' 41 sena ta' dittatorjat tal-Kurunnell. jgħidu grazzi lalla illi nqabad Gaddafi u sbiċċa kollox.